Nilqakom għal-vlog ieħor, illum avventura oħra minn ġewwa l-park tal-Majistral. Għandna di trek, nimxuha, tibqgħu magħna. Niġu max-xifer hawnhekk. U għanna din il-bajja qudiemna għaraw ftit il-ġmiel naturali għanarikom ftit mil-veduta li joffri minn hawn fuq il-bajja ta' Golden Bay qudiemna Riviera Bay taħdejha u l-veduti li qed naraw minn hawn fuq bellezza. Mela bħal ma taraw qudiemna da jista' jkun li huwa xi fdalijiet jew minn xi torri sakemm mhux xi struttura daqshekk riċenti jekk forsi jew xi ħadd li jista' jtina naqra ħiel ta' x'inhu huwa dan il-bini u qed nurikom ukoll il-veduti dejjem li wieħed jista' jgawdi minn dan il-post. Ngħidilkom li dan huwa post ovvjament naturali, tajjeb ukoll għall-familja bħal ma taraw it-terrejn huwa wieħed faċli biex timxi fuqu, u għalhekk inħaġġilkom ukoll jekk tridu ġibu anke l-familji bit-tfal hawnhekk. Biċċa ta' trek tagħna kif rajtu il-views huma bellezza minn hemmhekk, rajna wkoll il-bajjiet. Mela, għandna dal-passaġġ hawnhekk, ħanaqdu niżlin u da ħajwassalna kważi sa fejn il-baħar ħamorru. Mela, qbadna niżlin hawnhekk. Niżla. Għaraw naqra l-veduti u kol minn għonek. U jisema u kol il-ħas tal-bahar. Taħabbat mal-blat. Għaraw għata sarħan il-mu.
nkompru vinil bit qatrek Dejem urbu lejn il-bahar il-passaċ dejjem wieħed irid joqgħod naqra attent speċjalment jekk kun għamlet xi ftit xita res li huwa tafli u jkun jiżloq xi ftit però bil-mod tal-met taraw tinżluha u tagħmluha faċilment taraw ftit il-veduti tal-baħar minn hawnhekk ukoll il-bajja żgħira il-lablat Għankomplu miċin naqra l-ġewwa. Nfakkarkom li din il-parti tal-park tal-Majistral. Something for the foreigners. Mela, here we are at the Majistral Park in the northern part of Malta. This is an area which is very beautiful. We're going down to reach sea level. Always take care and enjoy this beautiful thing from here. Look. Wow, beautiful, eh? Notaw li x-xenarju hawnhekk minn pajsaġġ ieħor dejjem għalkemm huwa simili dejjem jinbidel. Ġifieri mhux ħa taqa' boring żgur hawnhekk. Dolej xelluk kan komplu b'din l-avventura l-luk. Mela, qbadna triq lura, qed qattar ukoll ftit ix-xita bħalissa, kemm żgħira, ma jimpurtax. Dejjem nfakkarkom biex ġorru ġakketta speċjalment bħal dażminijiet. Naqa' raincoat għal jekk taqabdu fix-xita ma tieħdux tixriba u toqtu xi rieħ. Mela raw dil-bajja hawnhekk li qed dejjem miħdejja l-ewwel. We'll be right back.
dik kienet l-avventura tagħna llum minn ġewwa l-park tal-Majistral, nispera li ħadtu pjaċir. Jekk tridu idea, jistgħu tieħu bej siegħa u nofs, ovvjament skont il-waqfiet li tagħmlu. Għall-imiss, bye bye.